Mill-ewwel ta' Settembru ser jitlu fis-seħħ l-emendi leġislattivi tal-att dwar kirjiet residenzjali privati għal dawk li jirreġistraw il-kirja tagħhom. L-emendi għandhom lan li jindirizzaw li fullar u b'din il-liġi l-Gvern ser jirregola billi jiddetermina l-att ta' residenti li jistgħu jgħixu b'kirja fl-istess dar, skont id-dikjerazzjoni tas-sit waqt ir-reġistrazzjoni tal-kuntratt. Bidla importanti ser tkun fil-mod kif jitresqu l-applikazzjonijiet permezz ta' pjattaforma diġitali ta' reġistrazzjoni tal-kuntratti tal-kirjiet. Tinti kalkula b'mod awtomatiku il-massimu ta' inkwilini li jistgħu jgħixu f'dik il-proprjetà mwellija. F'każ li jkun hemm abbużi jew informazzjoni falsa, is-sistema tinnotifika immedjatament lill-awtorità. L-emendi jistipulaw li sa massimu ta' 2 persuni jistgħu jgħixu f'residenza li għandha kamra tas-sodda u kamra tal-banju waħda. 4 persuni jgħixu f'residenza b'2 tikmamar tas-sodda u minimu ta' kamra tal-banju waħda. Jekk in-numru ta' kmamar tas-sodda jiżdied għal 3, l-att ta' residenti permessibbli huwa 6. U f'kull residenza mekrija l-ammont massimu ta' inkwilini għal xi eċċezzjonijiet bħal djar bit-terrazzini u 10. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Matthew Zerafa qal li bis-saħħa ta' dawn l-emendi ser ikunu semplifikati proċessi marbuta ma' tiġdid, sostituzzjoni, żidiet fl-inkwilini u l-wafqin konsenswali ta' kuntratti ta' kirjiet. L-introduzzjoni ta' indirizzi bil-sistema tal-lookup fejn permezz tagħha ser tkun qiegħda tgħinna nagħmlu iktar infurzar et sors. Skont l-emendi kirjiet li bdew qabel id-dħul fis-seħħ tal-att jibqgħu regolati mill-liġijiet kif kienu fis-seħħ qabel iż-żmien tal-bidu tal-kirja. Filwaqt li kirjiet li jibqgħu fis-seħħ sal-31 ta' Awwissu tas-sena 2025 irrispettivament mid-data tal-bidu tal-kirja għandhom ikunu konformi ma' dawn il-liġijiet sa dak iż-żmien. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli, Rodri Galdes, qal li l-prinċipi li jgwidaw dawn l-emendi kienu l-ħarsien lejn id-dinjità tal-individwu. Għalli l-abużi mhumiex ser ikunu tollerati, ser jisaħħu l-proċeduri ta' nfurzar u l-pubbliku huwa mħeġġeġ jirrapporta ksur ta' liġijiet u abbużi. Il-blacklisting għal dawk l-inkwilini u anke sidien li ma jidherixxux mal-liġi jkunu kontinwament qegħdin imorru kontra l-ispirtu tal-liġi fejn ħajkun qed jixxandru wkoll fil-liġi l-arbitraġġ id-deċiżjoni li jkunu taw matul iż-żmien. Għandek ukoll is-sistema ta' bidliet ta' inkwilini li ssir minn żmien għal żmien biex inkomplu nissimplifikaw il-burokrazija imma iktar fuq kollox aħna l-iskop ta' din il-liġi hija li jkollok sistema kompjuterizzata li bija wkoll permezz ta' intelligenza nkunu nistgħu narfu jekk hemm xi abbuż jew le marbuta ma' dik id-dat. L-emendi fil-liġi dwar kirjiet ma japplikawx għal familji iżda huma suġġetti biss għal dawk il-kirjiet kummerċjali li jsiru għal gruppi u individwi.